Inkomplu niltaqgħu m'aktar atturi mill-cast tal-Arusa, nfakkarkom nhar it-tlieta li ġej, l-iktar drama segwita Malta l-Arusa u illum għandna l-ħadd ħlief il-Kaptan Franġisku. Sinjura tuberba lil Tony Attart li għad magħna fuq żibtek. Kif aħna Franġisk? Grazzi, jiena wieħed mill-atturi li narak vera versatili, ħana millek it-te. Grazzi. Mela ħalib. Xnieħdu? Lactose free. Mela lactose, you're right, mela. Nitlob il-Doris iġib li lactose free, jekk iġobkom, ħanġibu l-ħalib. Doris, lactose free, nawlu li waħda. Mela, raqdet naqra Doris, ma jimpurtax. Ok, grazzi ħafna, grazzi, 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 grazzi. Mela, il-karattru, sa' kemna millek il-ħalib, il-karattru ta' Franġisku. ċitajd li fuqu? Daħal fik? Kaptan Franġisku. Il-kaptan Franġisku. Il-kaptan. U għakarattu misterjus ħafna, bizzejed, bizzejed tajb ħafna. U għadak tip ta' karattru li kullħat ikun irrit f'xi festin, imma kullħat jibza ftit dwar xi stajajt wara li jieħu xi żewġ drinks żejda. Franġisk, il-kaptan Franġisk, huwa naqra. Eħe, huwa isu ħabib ta' kulħadd. Jqgħod kwiet fir-rokna. Jina xefku ma xaħat li nafem, ma staċin semmi, ma nafx xaħat li. U li t-tuqa t-għatte, ta' xubbat. Ivi, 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 xubbat jgħan linja wahda, kelma wahda. Ma ċubbat għan kalmot kif ħares li xaħat. Ek, għan kajna stess, meta għan kun etnamel karattru, kien hosni isni et kważi rrit nattakka li xaħat, ġast bil-ħarsa. Pero mbagħad jgħid il-verità, eh? Eħe, u naħseb jgħid il-verità fil-moment li hemm bżonn li tingħaddik il-verità. Ovvijament, nitkellmu fuq soċjetà ta' snin 30 fejn speċi kulħadd joqgħod attent x'jgħid u x'ma jgħidx u dan jerħila li ifattara. U fil-ħajja ta' kuljum jiena ngħidu l-verità, nixtieq mija bħalu jien. Għax belat li forsi jarajt mhux kulħadd jieħu gost fil-kumpanija tiegħu sa ċertu limitu, però jgħid il-verità u. Eħe, mbagħad hemm parti li għandha ta' dwejja nara tal-karattru tiegħu għandu. Il-karattru hemm situazzjoni ta' saħħa mentali illi ovvjament. U mal-inkoniku wkoll. Eh, mal-inkoniku ħafna drabi bidun anke waqt il-film kinsib li l-nifsi fir-rokna. Dejjem ngħid waħdi x'imkien. U actually anke waqt il-filming per se inħossni kważi iżolat anke mill-bqija tal-karattri l-oħra. Fil-fatt m'hemmx sissa moment fejn hemm affinità ma' ċertu karattri, kolli nammetti. U ċertu affarijiet li għadna ma nafuhomx u ħan niskopruhom. Imma ikun hemm momenti fejn tgħid dan huwa l-persuna li tkun dej persuna dejjem wieħeda. Jiena nħoss ma nafx. Ġieli pereżempju jkolli feeling li nkun żmerċ, maġġorment ma tantx immur żmerċ. Inħoss li Franġisk, il-Kaptan Franġisk għandu rwol importanti. Aktar mid-detektiv, ngħidlek jien aktar mill-ispettur. Li xi darba forsi għad ikunu stess li toħroġu xi kelma għax ikurra xi ħaġa. Qed ngħidu fuq il-qtil ta' Bettina, mhux hekk? Eħe, naħseb li għandu bħala karattru dejjem b'xi mod jew ieħor isu jinbex ftit. Imma ma naħsibx, naħseb li l-ispettur Supretendent, insomma, jaff. Ma nista, ma jena kolli dak iċċertu ħsibijiet bħal ma jgħaddu minn. Le, l-investigazzjoni tidher li hija waħda serja ħafna. Għalkemm hemm ċertu affarijiet li joħorġu dwar is-supretendent li ħana rawhom il quddiem li mhux bil-fors in-nies ħajajdu dan jaf eżattament x'qed jagħmel. Ġifieri, dejjem ikun anka lejja bħala karattru, dejjem jipprova. Wieħed naħseb mill-iktar li tagħna hekk bli marfa ċertu affarijiet insomma ħafna affarijiet, ma noħu gost inkun naf naqra. Isma' Tony Attart issa fil-ħajja ta' kuljum. Fil-ħajja ta' kuljum. U kif tqatta l-ġurnata tiegħek? Differenti ħafna. Żgur mill-Kaptan Franġisku. M'għandix dubju. Jiena mmexxi l-għandi kumpanija tiegħi fuq xogħol kulturali kemm Malta u kemm barr minn Malta. Ġi ħafna mill-ħin tiegħi huwa ma' artisti differenti, ma' producers differenti. U nu pjaċir ħafna dak li nagħmel. Għamil żmien twil naħdem fis-settur pubbliku u issa ddeċidejt li senilu li nibda l-karriera tiegħi. Anzi, nkompli l-karriera tiegħi imma nkun il-boss tiegħi n-nifsi. Allura ħafna drabi u għalhekk anke anzi nkun nista'
kemm bejn filmin, kemm bejn proġetti teatrali, fil-parti artistika tiegħek, fil-fatt dan huwa din hija l-ewwel serje, tista' tgħid l-aħħar, l-ewwel serje li għamilt kienet 20 sena ilu għadha jisbaħ ukoll. L-ewwel serje televiżija. U mbagħad wara ħafna drabi iktar għamilt teatru, bħala attur fit-teatru, bħala direttur ta' teatru. U dan kien proġett li speċi ma stajx nirrifjuta xi ħaġa li xtaqt verament nagħmel u karattru li vera huwa l-qalbi ħafna issa. Jien nawguralek miż-żewġ aspetti kemm bil-arusa u kif ukoll fil-karriera tiegħek ta' kuljum għaliex li tkun kif qatt inti jorhom boss mhix taħsibha forsi għall-bidu naqra hekk, però fil-verità tkun iktar flessibbli ma taħdem iktar. Taħdem iktar, tikollok ħafna iktar disciplina. Jinnuħu minni, xikultant. Xikultant, jek tajt anka tkun id-darek, ma tamilx stop, tibqa d-dej fuq il-laptop u taħdem u taħseb ġifri, titkun naqra, titamil naqraħa. U noħu anka fil-filming, ċin, ma taħpeċa l-spicċa fuq il-laptop. Xek. Nħdu mjan u t-naħdem. Kulħin, il-ħin u għafretjus. Mela, ħana rawissa xena esklusiva, grazzi l-Sharp Shoots Media, ta' xsejġri nar it-tlieta ħadem intukom hekk ftit iktar ta' xsejġri it-tlieta li ġej waqt l-arusa. Naraw. Naħseb ma nkun żbaljata meta kkun qed infittex rokna fejġnien biex naqra fil-kwit. Qed intilfek? Tinħallik waħdek? Qed niċċajta żiju. Għal-mija għandi ħin dejjem. Nara ħadd il-kulur mill-aħħar darba li ltqajna. Sinjal tajjeb. Smajt li Bert tħalkom iċ-ċirku l-bira fil-għaxija. Kif kien l-ispettaklu? Tajjeb. Tajjeb ħafna kien. Tkun xotta fi klimek. Jew ma ġbieċi. Preferi sara tad-dar. Naqra xi ktieb tajjeb. U nimmaġina Amelia kienet fil-element tagħha. Nimmaġina li ħadet gost. U ma Bert, kif sejjin l-affarijiet? Tajjeb. Bettina, għattiet tidra li meta nsaqsik mistoqsija jien, ma nkunx irridek tgħidli dak li taħseb li rrid nisma'. Inkun irid il-verità. Ħsibt li diġà tkellimna fuq hekk. M'għandi xejn inżid. Mela ma nbidel xejn, għadu kollox l-istess. Bħal ma jgħidlek. Naf x'inhu mistenni minni minn din il-familja. U m'inhiex ħankun tiddiżappont. Jien nifhmek ħafna iktar minn kemm taħseb. U naħseb tifhimni jekk ngħidlek li ma jiswa xejn kemm tkun dim tar-reputazzjoni tiegħek jekk in-nies ikunu diġà timbrawk. In-nies jifhmuk biss jekk tkun qdejthom. Jisimgħu dak li jriduhuma biss. Naħseb li kollha kemm aħna vittma ta' titlu li nġorru wara isimna. Nistennew u naraw. Jiena sa frattant nixtieq nirringrazzjak li kont magħna ndi wkoll xi rigali. Grazzi James Caters, kull ħantu klikel, biex għadu miegħek għandna wkoll goodie bag prodotti Golden Rose, grazzi ħafna Beauty Cosmos, grazzi ħafna lil Jacqueline u l-ittim kollu ta' Beauty Cosmos nsibuhom tajnuna wkoll biex jagħtuna r-rigali u għandna wkoll issa ħana bagħtuk fis-sezzjoni tal-fwieħa biex tagħżel il-fwieħa favorita tiegħek. Grazzi għal ġożmar fidejk. Jiena għamil ftit illi hekk illi nal-għaltonu fuq television, nimmaġinaħ bil-King of Seduction, jimba Antonio Banderas. Hekk nimmaġina. So tiena biex nażel fuqha indum ħafna. Ħafna. Ħafna min jiġi shopping miegħi ħafna drabi, ibati ħafna. Issa jgħudi. Naħseb hija għażla tajba ħafna jkolli. Tajjeb, ħana mill-lek għal il-power of seduction ukoll in-naħa l-oħra, ħalli nkun tajtek. U l-għar ħaġa u meta nkun f'ajruport li nintela. Dik nam rajin u kollek. Naqbad l-ajruplan. Lim. Naħseb is-seduction. Il-king of seduction. Ja. Tajjeb, għarri.
Grazie. King of Seduction by Antonio Banderas. Grazie Italia. Grazie John Smart. Grazie ukoll il-fuja Antonio Banderas dak huwa tiegħek. Ah, taf x'tagħmel? Ġabet ikollhom il-kaxxi bil-kafe. Ix-xomm il-coffee bean biex taqsam minn fħalor. Qabad niddaħqax vera darba sifirt jiena. U kena waħda ħdejja u miskina qabbatta ħaj fiver għaw. Għax kelli fuqiha fuqi. U nisejrek. U sa kemm wasalna fid-destinazzjoni, wiċċa kien aħmar nar, tellek, ejja, ħlist minn dul da fl-axħar. Naddi minna ta' smis. Grazzi Ton, nawgur għalek ħafna. Grazzi lilek. U sellilu kolattim kollu tal-Arusa. Ħakku magħkom dal-waqt, tinsewx il-logħba The Box. Minn hawn ftit ieħor waqt sibtek ibqgħu magħna. Drajtuna f'dal ħin iltaqgħu Mark Vassallo kemm għandek x'dek sabiħ. Eh, thank you. Pulit. Thank you, Pulit. Ta' ma diġa kiġovni. Ħalli tkellmu fuq il-pella llum. Jekku, nibdew naqrafu il-pella. U ifhem, jiena dejjem ngħid li l-pella ma jispiċċaw qatt bħal ħafna ġejlerija li ssib fid-dar u minn għandu wkoll ħafna ġejlerija, però l-pella sab tibqa' xi ħaġa vera klassika. Ekku, u l-perli llum il-ġurnata forsi kien hemm żmien li l-perli konna forsi naħsbuhom għal nies li għandhom ċertu età. Nies maturi. Għal nies maturi. U fil-fatt ġieli nintaqa' ma' nies jiena ma' ġil pereżempju u jgħid li ta' perla pereżempju għax il-perla speċi għal-mara matura jew hekk. Illum il-ġurnata li llum tfajliet anzi żgħar jinna fanka avukati, nagħmlu mod tarhom deħlin puliti b'xi neklis tal-perla ġifieri. Noħu pjaċir narom għaliex hija xi ħaġa femminili ħafna. Il-perli jiena hija xi ħaġa femminili. U fil-fatt mara biss isha nilbisom il-perli għalkemm ġelli li għad nilbisom. Imma l-irġiel. Le, vera daħla l-irġiel. Jien niftakar id-dedi tiegħi kellu pin. Pin kellu pin. Ta' ġobni. Fuq il-pavrum niftakar.